Aħna dejjem nippruvaw nimxu ma' l-affarijiet li tfal din juru interess fihom. Activities iż-żgħar li nagħmlu on a daily basis il-qoddim ħajsibuhom. Ħafna skills li kull educator kellha titgħallem, kellha tistudja fuqhom biex tara x'kien il-benefiċċju tagħhom. X'in jilagħbu flimkien. Hemm communication, social skills, l-skills li l-iskola ma jistgħux jgħallmuhomkom. Nilqawkom għal-episodju ieħor minn Kelmiet ma' Bambinelli. Illum se niddiskutu is-suġġett ta' childcares. U għalhekk għandna magħna lil Leona mit-childcare ta' Team Tickles ta' Buġibba u xek. Eżatt. Grazzi tal-ilqajk l-istedina tiegħi. Grazzi lilek. U nilqak magħna hawnhekk. Ir-raġuni l-istedintek u li xtaqt li nitkellmu fuq iċ-childcares għax inħoss li bħala u nimmaġina ħafna ġenituri jgħaddu minn perjodu ta' ansjetà meta jiġu biex jitfgħu it-tfal ġo childcare. Speċjalment meta jkunu ħajġew jibdew ix-xogħol, diġà jkun hemm dak il-feeling li ħatħalli t-tarbija warajk, u mbagħad forsi ħatħalli t-tarbija ma' nies li ma tafhomx, ovvjament ikunu nies li huma kwalifikati għal dan ix-xogħol, u huma nies illi ħajsiru jħobbu tfal u tfal iħobbuhom għax jiena rajta mit-tifel l-kbir tiegħi għadu jsemmi t-teacher tal-aħħar waħda li kellu tal-preschoolers sal-lum il-ġurnata li għad kinder. Allura, u niftakar li ħassejt ċertu biża meta ġejt biex inħalli l-kbir, ovvjament meta ġejt biex inħalli żgħir, kont naf fejn ħallih, kont naf min huma n-nies, allura ħassejt vera at ease, iżjed ġast dik in-naqa separation anxiety, imma l-bqija kont ħafna iktar kalma. Tgħidilna ftit x'isir fiċ-childcare, x'jagħmlu tfal, għax this is not just a babysitting, fis-sens li ħallejt it-tfal x'inqabdu l-ġuħħa tieħ x'in dak raqqattu u forsi mbagħad ħallejthom free jilagħbu. X'isir fiċ-childcare, kif inhi r-rutina ta' tfal? Ovvjament aħna kull grupp għandna rutina. Imma dejjem nippruvaw nimxu ma li jridu tfal. Ovvjament li tfal ma tistax tisfurzahom x'jagħmlu x'ma jagħmlux. Daw free spirits at the end of the day, għadhom żgħar jridu jesploraw. Allura aħna nippruvaw nagħlmuhom it-tajjeb u l-ħażin, eżempju jekk tiqimx xi ħaġa li biha jista' jweġġa', aħna naraw lilna nnifusna bħala second home tagħhom. Ovvjament dawn jridu jidraw li ch-childcare isa vera second home tagħhom il għaliex kull ġenitur jrid jaħdem da żmien. Allura aħna nippruvaw ninżlu għal-livell tagħhom. Nalmuhom jilaqgħu kif jilagħbu jixxerjaw iktar ma' tfal, kif iħossu bil-feelings l-empathy ta' tfal l-oħra. Ġifieri aħna nippruvaw mill-aħjar li nistgħu biex dawn ngħinuhom ħalli x'in joħorġu barra mit-childcare ikunu jafu x'hemm fil-ħajja. Ekku. U hemm pereżempju bħal eżempju l-kinder ikollhom curriculum. Hemm xi curriculum li jridu jagħmlu waqt is-snin ta' childcare biex huma jiġu preparati għal kinder. Ara, issa aħna bħalissa din nimxu bl-emergent curriculum. L-emergent curriculum bażikament huwa li you go by the child's needs. Ġifieri jekk it-tifel jew it-tifla jridu jinnaf jesploraw l-annimali, eżempju, aħna ngħinuhom u ninkoraġġjawhom ukoll li l-annimali huma affarijiet sbieħ. U ngħinuhom ġifieri nagħlmuhom l-ambjenti tal-annimali, tipi differenti, nagħmluhom attivitajiet ġieli anke kellna outings fejn marru raw l-annimali live. Ġifieri aħna dejjem nippruvaw nimxu ma' l-affarijiet li tfal din juru interess fihom. Alright, eżatt, ġifieri pereżempju nafek hemm klassi ta' tfal. U ma kif huma nimmaġina jkunhom qasmin skont l-età u x'hekk. Eżatt, aħna bi groups, għandna babies, pre-toddlers, toddlers u preschool. Preschool ukoll dejjem nagħlmuhom pereżempju għall-iskola. Alright. Anke bħala potty training u hekk ngħinu lill-ġenituri biex naħdmu in partnership ħalli tnejli aħna kemm iċ-childcare u kemm id-dar ngħinuhom biex jillestu
għal potty training u għall-iskola. Ħafna, jena dik kienet tajnuna kbira, jena tfal tiegħi il-kbir, insomma anka żgħir immorru tintik iżda ħażebbuġ u vera sib tajnuna fil-potty training. Naħseb dik kienet l-iktar plus li qed żgur il-luk ħajerġa' jmur hemm apparti li kont naf il-carers lajnuna fil-potty training għax li inti dak li tkun bnejt id-dar. Il-child care tkompli fuqu. Eżatt. It-tifel ovvjament ħajkompli jinforza l-skills tiegħu tal-potty training. U f'kemm li ngħidlek imbagħad kien qataħħa mal-ġurnata, ġifieri anke jien meta forsi ġieli kellu accident kien kont ninnota li jużaw li shom l-istess tattiċi li nuża jiena eżempju. Issa inti tifel kbir issa mhux ħatamel ma tistax tibqa' tagħmel mal-art, ġifieri dik kienet vera għenet ħafna. U intom bħala team tickles għandkom 4 centers, u xek. Għanna 2 il-Awra, waħda l-Ħamrun u waħda ħażebbuġ. Alright, quite spread ma' Malta u dan. U bħala ħinijiet kif tiftħu nimmaġina bħala ħinijiet? 6 ta' filgħaxija. Laħwa 12 hours, ġifieri. Ġifieri mbagħad għandna Saturdays niftħu mis-7 sa' satin. Tajjeb. Ġifieri li kemm xi ġenitur li jaħdem is-sibtijiet ukoll jista' jġibhom. Eżatt, jiena fil-fatt naħdem is-sibtijiet u dik kienet huge plus ukoll il għaliex it-tfal l-inqas issa raħftet in-nanniet tgħidha l-inqas. Speċjalment issa pereżempju ikolli l-kbir ħejqod man-nanna u żgħir ikun jgħid ftit iċ-child care u jitgħallem ukoll. Nippruvaw ngħinu mill-aħjar li nistgħu. Ovvjament aħna kollha naħdmu min li huwa educator huwa ġenituru wkoll, allura kulħadd jifhem il-ġenituri minn fejn ġejjin. Ekku, u llum il-ġurnata kif qed tajjeb inti il-ġenitur speċjalment l-om ma tistax ma taħdimx. Eżatt. Jiġifieri iċ-child care kważi sar bżonn kbir. I mean l-options huma illi jew it-tfal imorru f'child care jew inkella jekk in-nanniet ma jkunux jaħdmu ħajqogħdu man-nanniet. Biss jiena nħoss illi hemm ikun hemm vantaġġi li tfal ħajmorru child care versus li qogħdu forsi tista' semmilna xi affarijiet inti stess bħala child care. Nimmaġina li meta jkunu ġo child care ħajitalmu iżjed milli meta jkunu. I'm sure li forsi hawn nanniet dedikati u jafu jinżlu għal-livell ta' tfal iż-żgħar imma nemmen li ġo child care ħajitalmu iżjed. Ara, pereżempju aħna kellna ġenituri li jibatuhom fl-aħħar ftit, ġifieri jibatuhom f'preschool. Minn sentej il fuq qed ngħidu. Eżatt. Dan jibatuhom biex jibdew jidraw għall-iskola. Dik ukoll. Issa daw meta jkollhom sentejn diġà qegħdin iħossuha bid-diffiċli li ħajħallu l-mami. Ekku. Imma aħna pereżempju dejjem nispostawhom għal behavior u environment li huwa kalm u li huwa pożittiv għalihom. Meta huma jibdew minn eta żgħira, dawn ikunu esposti iktar għal tfal. Allura xin dawn jiġu biex imorru l-iskola għal kinder ngħidulhom aħna l-big school. Eżatt. Iħossuhom iktar tkun xi ħaġa normali. Eżatt, iktar normali u fejn mbagħad ikun hemm min ma jibgħathomx child care isibuha diffiċli biex it-tifel jew it-tifla tagħhom jiġu esposti għat-tfal jibdew jibku, jiġu emotional. Ġifieri hemm il-benefiċċji tagħha. Ovvjament aħna qatt ma nistgħu nieħdu post il-ġenituri. Bla dubju. Imma dejjem nippruvaw mill-aħjar li nistgħu biex ngħin anke aħna ngħinu l-ġenituri, eżempju meta jidħlu f'preschool anke meta jidħlu iżgħar ngħidulhom hemm xi routine inti li timxi biha d-dar jew xi affarijiet li inti tagħmillu dar ħalli aħna ngħinuk u ngħinu lit-tifel jew lit-tifla biex jħossu iktar komdu u iktar at ease hawnhekk. U at the end of the day dejjem kienet beneficial li naħdmu id-fit mal-ġenituri jew guardians tagħhom. Ġifieri hemm il-benefiċċji tagħha child care. Nista' nimmaġina. U ma nafx jekk għal kinder hemm xi requirements li pereżempju tfal jkunu jafu in-numbers sal-5 jew xi ċertu shapes jew xi ċertu colors. U nimmaġina li tippreparawhom ukoll għal dawn il-minor requirements li suppost it-tfal ikunu jafu sal-kinder għalkemm nimmaġina li għalmuhomlhom ukoll waqt il-kinder imma. Eżatt, issa aħna il-main goal tagħna huwa li l-iskejjel ma jaċċettawx tfal li mhumiex potty trained. Allura dak aħna l-ewwel ħaġa li niffukaw fuqha meta jitilgħu preschool speċjalment.
Imma ovvjament aħna nippjanaw activities li nafu li dawn l-activities ħajġu esposti għal ċertu skills. Eżempju l-fine motor skills, il-gross motor skills, li dawn fil-kinder, eżempju xin ħajatuhom xi coloring, ħajkunu tiġa jafu kif iżommu l-color, kif iżommu l-paintbrush, għax at the end of the day dawn l-activities iż-żar li namlu on a daily basis, il-qoddim ħajsibuhom. Żgur. Ġifieri aħna x'ħin natuhom dawn plastisin jew natuhom iż-żeba u xi paintbrush, dawn qegħdin jiġu esposti għal ħafna fine motor skills, pincher grasp li at the end of the day fiex ħin jiġi biex jikteb jew biex jipinġi jew xi ħaġa jew oħra dan ħajsibu hemmhekk. Żgur, ħajkun iżjed konfidenti għax ħajkun diġà għamela u ġie esposta li forsi naf meta jkunu id-darm ngħid għalija kieku jien naħseb qas jiġuni ġo moħħi ħalli intih xi colors biex ipinġi, imma ma tiġinix ġo moħħi li hemm il-fine motor skills involuti kollha. Għax ovvjament m'għandix background ta' dawk il-fine motor skills u l-im activities ħajjejnu li insaħħuhom. U bħala ġenituri, meta jiġu biex jażlu childcare, x'għandhom iżommu f'moħħhom u x'għandhom ifittxu ġo childcare? Ara, ħafna mill-ġenituri li jiġu childcare, ovvjament, dejjem ifittxu li l-environment ikun safe. Ġifieri, inti fiex inti ġi tara childcare u tara li għandna il-corners protected, li ċ-ċentru huwa nadif u hygienic, li dejjem jibqa' up to date bil-maintenance għax inti l-post taraħ, ovvjament jekk ħajkun run down ħajjider. U ovvjament ħafna mill-ġenituri qegħdin ifittxu li ikollhom update throughout the day. Ovvjament. Iva, dik vera nkunna konna kellna notebook, imma il-ġenituri riedu iktar. Ovvjament di l-educator tiegħu x'ħin inti tmur id-dar. Għandek biċċa karta biss. At the end of the day, tibda tgħid x'imma x'għamel iktar matul il-ġurnata, l-educator tiegħu ma kienx hemmhekk fiex inġbartu jiena. Okay. Allura isek, alright, ikun hemm handover imma ma jkunx il-handover tal-educator tiegħu. Żgur. Allura aħna għandna l-application li nitfgħu anka updates throughout the day, ritratti, feedback li l-ġenituri jistgħu jitkellmu mal-educators fiex ħin jridu jsibuha very beneficial u vera ifittxuha. Ġifieri dan jekk għas-saħħa tal-argument it-tifel jew it-tifla tiegħek ma kilx, inti tista' mill-ewwel tibgħat lill-educators ma għax ma tippruvax tagħmel hekk jew għax ma tippruvax tagħmel hekk. Allura dejjem ifittxu li ikun hemm communication from both parties, ġifieri kemm mill-educator, kemm mill-management. Aħna ġifieri għandna CCTV wkoll li il-parents jridu wkoll, eżempju dan għas-saħħa l-argument jinnaf kellu xi accident żgħir u l-parents jridu jaraw x'ġara. Aħna ovvjament għandna CCTV u norruhom. Qed tifhem għax dan at the end of the day inti qed tafdana bit-tifel jew it-tifla tiegħek li m'hawnx isbaħ minnhom u m'hawnx xejn iktar prezzjuż minnhom, allura li inti għandek moħħok mistrieħ li tista' tara x'ġara u x'ma ġarax. Anka jkollok iktar fiduċja. Ekku, u nimmaġina anke jekk hemm minna f'ġieli tfal l-iskola jagħmlu behavior li ma jagħmluhux id-dar. U jisek tibda tgħid kif jista' jkun ma jagħmlix hekk id-dar. Ovvjament id-dar ma jkunux esposti ma' dak l-ammont ta' tfal. Minna fuq hemm il-child care ħajkollu bżonn jagħmel ħafna iktar sharing milli jagħmel id-dar, speċjalment jekk ikun tifel jew tifla waħda. Allura ovvjament kif qed tgħid inti jekk ikun hemm naf eżempju jgħidulek gidem li it's not accepted. Allura ikun hemm il-videos vera idea tajba li tista' tara li jisma' ara veru, ara kif vera gidem. Eżempju, ħalli anke inti tkun tista' tara jisom minn fejn ġejja u kollox. Ovvjament aħna dejjem nżommu updated lil parents, ġifieri jekk ikun hemm xi qdim jew xi ħaġa jew oħra dejjem ninformaw both parties, ġifieri iż-żewġ ġenituri taż-żewġ titfal. U jekk din tibqa' sejra, aħna mbagħad nieħdu iktar passi fuqha. Anka għandna parents day, jkollna parents meetings, eżempju jekk naraw xi behavior jew xi traċċi naf eżempju li jista' jkun autistic it-tifel jew it-tifla, aħna u dmir d-dever tagħna li aħna nagħmlu meeting miegħek u ngħidulek aħna x'qegħdin naraw. Ovvjament dan jista' jgħin
Qed tifhem Żgur fil-futur. li jista' jgħin. Anka eżempju l-iskejjel dejjem qabel jieħdu kant it-tabib. Allura inti jekk ikollok il-feedback minn ta' childcare li tista' tieħu l-iskola, tagħti rapport basically minn ta' childcare lill-iskola jgħidulek okay, mela l-iskejjel jgħidulek mela aħna nistgħu naraw fuq din. Qed tifhem jekk ikun hemm xi behavioral issues, ovvjament dejjem nippruvaw nirranġawhom mill-aktar fis possibbli, jekk ikun hemm xi biting, jew jinnaf eżempju kien hemm tfal li kellhom xi baby sister jew baby brother u joħorġu ir-rabja għax jibdew jgħiru, jibdew jgħidu daqshekk il-mami mhux tiegħi biss, jew id-daddy mhux tiegħi biss. Allura ġieli jkun hemm naqa' behavioral issues. Aħna dejjem nippruvaw ngħinu mill-aħjar li nistgħu biex dawk innaqsuhom u nfehmuhom bil-mod niżlu għal-livell tagħhom u nippruvaw nfehmuhom li iva, okay, għandek baby sister, issa tikbru, tilabu fl-imkien, il-mami tħobbkom it-tnejn, inti dejjem titfalhom positive outlook fuq il-ħajja. Dik hija naħseb l-iktar ħaġa importanti at the end of the day li nitfgħu positive outlooks iktar milli biża' ħalli tfal indaruhom naqra iżjed konfidenti. Bħala activities ta' tfal, x'tip inti semmejt li ħafna tal-fine motor skills u hekk, bħala x'isir bħala activities on a general basis jisu bħala l-iskola? Ara, aħna nagħmlu ħafna tough trays. It-tough trays jiġifieri jista' jkunu messy play. U t-tfal bil-messy play jadurawh. Ġifieri x'ħin dawn qegħdin jitħamġu qegħdin jieħdu pjaċir. Ekku. Nippruvaw ngħinuhom anke eżempju hemm ċertu milestones. Issa aħna alright qegħdin naħdmu l-emerging curriculum, minn inti tibda tgħid jien naf it-tifel ta' sentejn suppost qiegħed jagħmel hekk jew qiegħed jagħmel hekk. Allura aħna nippruvaw ngħinu biex dan bl-activities biex dan jimxi pass il qoddim. Alright. Ġifieri nerġa' ngħidlek bl-emerging curriculum jekk qegħdin nagħmlu activity, eżempju ta' tough tray u naraw li għandhom interess fil-kulur l-aħmar. Id-darba li jmiss ħanamlu activity biktar aħmar, iktar kuluri. Okay. Qed tifhem biex naraw l-attention tagħhom fejn tmur. Okay, biex tara żdiċ l-attention tkun xaħjar jew. Eżatt, għax aħna rridu nimxu bil-learning through play. Eżatt, li Ġifieri alright, wara l-aħmar nibdew ngħidu dak primary color. Allura għal xiex ma nippruvawx immorru fuq primary color ieħor. U nimxu minn hemmhekk ukoll. Aw hemm il-wet, hemm il-hard, hemm is-sensory skills ukoll. Hemm ħafna skills li kull educator kellha titgħallem, kellha tistudja fuqhom biex tara x'kien il-benefiċċju tagħhom. Eżempju, jekk il-fine motor, jekk il-pincer grasp, jekk il-gross motor. Dawn jagħmlu activity sħiħa. Eżempju, physical activity, iktar kemm ma jikbru, iktar tista' tippjana activities. U żgur, bħal sports days u hekk qed ngħidu iktar ma jikbru, eżatt. Eżatt, eżempju, jekk ikun hemm xi jinnaf logħba tal-futbol, nagħmluhom logħba tal-futbol imma tattika li dawn jistgħu jieħdu turns. Imma fl-istess ħin ukoll nagħmlu logħba oħra li jilagħbu bħala team. Okay. Ġifieri qegħdin jilagħbu waħedhom imma mbagħad wara nagħmlu team play. Ġifieri dejjem nippruvaw mill-aħjar li nistgħu aħna biex nippjanaw anke huma biex jieħdu pjaċir. Istra interessanti ħafna. U tiskanta kemm ikun hemm affarijiet moħbijin ġol-logħob. Eżatt. Skills, għax inti bdejtu hija mhux jilgħab pereżempju. Imma biex tkun educator u jkollok tistudja fuq dawn l-affarijiet tibda tgħid eżempju jinnaf qegħdin nwadbu l-ballun. Għas-saħħa tal-argument li anke d-dar stess daw l-activities nagħmluhom. Aħna nibdew noddu eżempju 1, 2, hemm il-numeracy skills jidħol hemmhekk biex inkun qed waddab hemm il-fine motor u l-gross motor skills fl-istess ħin. Ġifieri dawn hemm il-hand-eye coordination daw kollox at the end of the day tkunu qegħdin tinnotawhom. Qegħdin ninnotawhom, jagħmlu l-logħba u jgħinu l-tifla jikber. Jiena kont nilgħab miegħu bil-ballun u nara li twaddab lura u ġieli nodduhom imma ma nkunx qed nagħti każ li hemm daw il-milestones ħanejtek jew affarijiet daqshekk komplikati
mhux komplikati, imma hekk it goes beyond. Li tagħtu każ li ovvjament taraw li t-tifel qed jiżviluppa tajjeb. Eżatt, mbagħad eżempju ġieli niġu biex nilagħbu din l-istess logħba u jibda jottu n-numri. Żgur ikun diġà tal-limhom. Mistri. Forsi huma ma jafux jarfu n-numri, jekk jaħu jaraw miktubin ma jafux jarfuhom. Imma li hu qed jgħidhom diġà huwa tajjeb ukoll. Għax imbagħad eżempju x'in immur l-iskola huma ħajjiġu esposti għall-ittri, għall-numri. Jibda dik għamilta childcare ma' Miss eżempju ma' Miss Claire jew ma' Miss Anna. Huma dom żgħar imma moħħhom jixrob kollox, dak kollox li tallimhom jixorbuh, jisom sponġa, jien dejjem hekk ngħid. Vera. Dak kollu li jitalmu magħna fiċ-childcare iżommuh magħhom ħajjithom kollha. Ekku, naħseb li l-early years huma l-iżjed snin importanti f'ħajjithom, għax kif qed tgħid inti jkunu qegħdin moħħhom għadu qed jiżviluppa, aħna rridu nagħmlu bażi li jisoda. Ekku, Li jisoda, tifhem dawn taf 20 sena oħra taf ikunu tobba. Ekku, huma l-ġenerazzjoni li jmiss. X'ħadd irid ikun president, x'ħadd irid ikun prim ministru. Ġifieri x'ħadd irid ikun pulizija, servizzi kollha li għandna f'pajjiżna. Imma jekk ikollhom bażi soda għandhom iktar futur sod. Li jitalmu childcare qatt mhu mitluf. U żgur, min jaf kemm jitalmu anke social skills. Eżatt. Speċjalment tfal li m'għandhomx aħwa. X'qed jagħmluha ma' tfal. Eżempju x'ħin daw jiġu jieklu flimkien, x'in jilagħbu flimkien. Hemm communication, social skills, l-skills li l-iskola ma jistgħux jagħlmuhomkom. Ġifieri jekk tmur l-iskola ħadd mu ħajajdlek isma' għax daw titilab mal-ħbieb. L-iskola mill-kinder il fuq inti indipendenti. Inti waħdek. Iċ-childcare aħna nibbażawha fuq team. Interessanti. Ġifieri aħna jekk qegħdin eżempju preschool group ta' 6, aħna grupp ta' 6 kollha ħbieb. Ġifieri jekk aħna milna xi ħaġa ħażina lil dak it-tifel, aħna nagħlmuhom kif jgħidu sorry u xi tfisser sorry u li jagħmel ħażin. Ġifieri aħna qegħdin nagħlmuhom ukoll kif iġibu ruhom ma' nies oħra. Ġifieri da x'kien jikber u jara dawn l-affarijiet jibda jgħid imma aħjar niskuża ruħi jekk għamil xi ħaġa ħażina. Mhux hekk? L-iskejjel ma tantx jgħalmu dawn l-affarijiet. Allura jekk jitalmu hekk mid-childcare għandhom bażi soda diġà. U żgura x'huma li hom it-tfal għal kemm ikunu taqattaw ħin magħhom daw kemm ikunu fi grupp ma' għalliema. Ara preschool ikunu 6 ma' għalliema waħda, toddlers ikunu 5 ma' għalliema waħda u babies ikunu 3 ma' għalliema waħda. Sfera x'ovvjament babies għandhom żied xogħol. Dawn naħseb għalihom ikunu jisom aħwa. Eżatt. Inti mal-aħwa tiegħek. Qed jidraw jippreparaw lilhom infushom għall-aħwa eventwalment ukoll. Eżatt. Per eżempju meta jibdew tard fl-iskola imma jkollhom l-aħwa ikunu iktar kalmi. Imma meta jkunu waħedhom, ovvjament jibdew hawn ħafna tfal jisibu għana diffiċli. Imma aħwa qishom jiġu. Mhux hekk. Tara kemm tagħmel ħin magħhom u hekk. Plus hekk apparti forsi l-activity li tkun strutturata, nimmaġina kemm ikollhom ħafna free play mbagħad. Eżatt. Għax ilkom nimmaġina li fil-ħodu jew hekk tibdew b'xi activity li forsi tkun ħarira structured, as in within unstructured naħseb xorta ma tkun within a structured environment. Eżatt. U mbagħad ikollhom ħafna free play. Mela jkollhom free play, ġifieri dawn anke sposti għal kodba, ġifieri dawn x'ħin jridu jistgħu jmorru jaqbdu l-ktieb u għandhom ktieb. All right. U forsi ġieli taraħħom, pereżempju jmorru jaqbdu toj jew xi ktieb jew xi ħaġa, imorru 3-2 minnhom u jibdew jilagħbu flimkien. Tibda tajt, imma rajja ħassa xi ħlew qegħdin jitalmu, qegħdin jixxerjaw, jridu l-kumpanija ta' ħaddieħor. Ġifieri tibda tajt mela aħna xogħolna din nagħmluh u nagħmluh kif suppost. Żgur, għax qed jibdew ifittxu l-ħaddieħor, ifittxu l-kumpanija fil-verità fil-ħajja. Jekk ma jkollniex il-xulxin, għax kulħadd huwa bżonn xulxin. Maħna xejn, għax ma nistgħux nagħmlu kollox waħedna, ġifieri naħseb hija xi ħaġa skill importanti ħafna. U xi ħaġa li toġobni wkoll hija circle time. Illa li xi ħaġa li speċjalment jekk ikollok one child ma tistax tagħmilha daqshekk id-dar. Eżatt. Li l-fatt ta' circle time għandu ħafna benefiċċji wkoll.
Eżempju dawn xien anka nkantaw waqt is-circle time jew eżempju fil-ħodu speċjalment nagħmluhom id-diski, today is Monday, today is Tuesday. Qegħdin jiġu esposti għal affarijiet, jiġifieri llum x'inhu? Llum it-tlieta, llum it-tnejn, huma ma jafux jiġifieri. Imma qed tibda dieħla bil-mod, eżatt. Eżempju meta jidħlu it-tfal il-ġodda u għedin they moved up to a new group, nibdew nitalmu l-ismijiet bil-hello song u l-good morning song, ġifieri dawn, u mbagħad wara ġimgħatej tibda tismagħhom. Eżempju isemmu l-isem dak it-tifel. U dak jisemmi isem dik it-tifla. Ġifieri dawn qegħdin jitalmu bis-circle time. Għax huma tfal ħafna minnhom ma jkunux jafu jitkellmu. Ikunu speċjalment hekk ġew għandkom babies. Eżatt, ikunu qegħdin jibdew bil-mod. Allura jitalmu l-ismijiet l-ewwel ħafna midrabi jew inkella klimiet osra u żgħar. Allura tibda tgħid ara mis-circle time eżempju tgħallem isem dik it-tifla jew mis-circle time tgħallem dak il-kulur. Allura tibda tara ħafna benefiċċji wara eżempju ftit ġranet biss tibda tara ħafna affarijiet u improvements li jtalmu. U jekk ikun hemm pereżempju xi tfal li ma jridux jipparteċipaw. Dak naħseb tħallhom free u mbagħad. Aħna ma nistgħux nisforzaw persuna biex tagħmel li ngħidu aħna. Ekku. Ovvjament nippruvaw ngħidulhom eżempju ejja xorta jilgħab magħna oqgħod ħdejna ninkoraġġuhom. Eżatt. Imma ovvjament ma nistgħux nisforzawhom. Ma interessanti ħafna. Xorta tħallihom liberi li kellhom pereżempju m'għandux abti tikanta. Ma hemmx għalfejn. It's okay. Jiena eżempju ġieli ma jkollix aptit forsi nitkellem ħafna jew forsi nilgħab ma' ħafna jew bħal kull persuna. Bħalna l-ġenituri mhux dejjem ikun fil-muża li nilgħab magħhom jew li niġri warahom. Eżatt, ma jfissirx li għax huma żgħar u tfal jiġifieri m'għandhomx l-istess feelings li għandna l-kbar u jew ma jkollhomx daw il-burdati ħajkollhom at the end of the day they're still human, all right. Human żgħar ma bl-istess feelings jekk inti tkun imdej anku ma jistgħu jkunu kollhom ġranet li jkunu mdejqin. Ekkom, xieħlew. U nimmaġina li meta jmorru child care tfal tgħinhom ħafna anke ħabba speech development. Għax qed ikollhom iżjed opportunità fejn jikkomunikaw kemm ma' tfal ta' daqshom anke ma' kbar, mhux ġast mal-mammi biss pereżempju jew mad-dedi. Eżatt, aħna nimplementaw il-Malti u l-Ingliż fiċ-child care tagħna, speċjalment il-qawra, iktar nimplementaw l-Ingliż il-għaliex għandna ħafna diversity għaw cultures. Nimplementaw ukoll ħafna diverse culture. Eżempju, nagħmlu daqqa ġurnata ta' Malta u għandna ħafna studenti li huma mill-pajjiżi ta' barra bħal Serbja, Italja. Nagħmluhom ġranet għal tapposta għal dawk il-pajjiżi ħalli daw dejjem iħossuhom included. Ġifieri at the end of the day anke l-ġenituri jibdew jieħdu pjaċir jibdew jgħidu all right, hawnhekk mhux għax qegħdin Malta, ħalli nitalmu fuq Malta biss. Fuq Malta biss ekku. Qegħdin jitalmu fuq pajjiżi oħra. U żgur, hija xi ħaġa sabiħa wkoll li tkun taf, speċjalment jekk mhux qed jgħixu fil-pajjiż fejn kienu oriġinarjament li l-child care qed tirrikonoxxi wkoll jien naf xi ġurnata tirrikonoxxi l-pajjiż minn fejn ġej it-tifel u t-tifla. Interessanti. Jiġifieri meta jkun hemm tfal li ġej minn pajjiżi oħrajn. Xorta jiġu esposti għal Malti, it-tfal Maltin. Kollox. Interessanti. Għax aħna ma nitrattawx għax dak it-tifel Malti nitrattaw differenti. All right, per eżempju, aħna għandna educators ukoll li huma minn barra, eżempju li huma mis-Serbja, u x'in tkun l-ewwel ġurnata tagħhom biex aħna nħossuhom iktar at home. Eżempju, ngħid li l-educator li titkellem bil-lingwa tagħhom, nidilha tista' tipprova tinżel għal-livell tagħhom, eżempju biex dan iħossu iktar welcome u tiskanta d-differenza kemm kbira. Għax dawn inti jekk ħatmur f'pajjiż inti eżempju u jkellmuk bil-lingwa tagħhom tifhem xejn, ħatħossok isek ħuta barra mill-ilma. Ekku. Imma xi nissib il xi ħadd li qed ikellmek b'lingwa li tifhem, inti ħatħossok iktar komda. Ekku. U l-istess it-tfal. Ekku, veru. Għalhekk fil-fatt saqsejta tax forsi jkun hawn min li jgħidlek eżempju jekk ħanibatu x'imkien fejn forsi hemm tfal minn pajjiżi oħra, forsi jinkwieta li il-tifel jew it-tifla tiegħu ma jiġix espost biżejjed għal Malti. Le, aħna bil-Malti xorta nkellmuhom.
Ġifieri jekk aħna s-circle time tagħna daqqa nagħmluh bil-Malti, daqqa nagħmluh bl-Ingliż, daw ħajġu esposti għalih. Li huwa importanti li ġu esposti għatnej li huma the end of the day, ġifieri. L-Ingliż ħassibu għal kull imkien, imma l-Malti la inti qiegħed Malta jew qiegħda Malta trid tiġi esposta għalih ukoll. Ovvjament daw fl-iskejjel ħafna mill-iskejjel jitkellmu iktar bil-Malti milli jitkellmu bl-Ingliż. U żgur speċjalment skejjel tal-gvern. Għax dik in-notajta kemm ilu li beda t-tifel kinder, eżempju, allura jekk jiġu esposti għal-lingwa Maltija x'kien imorru l-iskola ma jħossuhiex bħala xokk. Kunu diġà jafu eżempju xi kliem li huma basic. Ekku. U iżjed speċjalment forsi dawk li jkunu ġejjin minn pajjiżi ieħor, iżjed ħatin għax iktar ma jkunu żgħar nemmen it-tfal iktar ħajxorbu l-lingwa malajr. Ġifieri jekk jidħlu fl-iskola tal-gvern u mbagħad fejn ħajjiġu iktar esposti għal Malti milli għall-lingwa tagħhom ħadd tkun qed tgħinhom li għall-inqas ma jkunx daqshekk ta' culture shock għax ikunu diġà bdew jidraw ftit bil-Malti. Interessanti. Ħansaqsik ftit fuq l-ikel. Għaliex ħanejtek l-iskola, jiena raj differenza mill-kinder anke x'in nipprepara għaż-żgħir u għall-kbir. L-iskola persi m'hemmx affarijiet li ma jistgħux jissaħnu. Ikollok tibatlu ħobsi jew ħallik tal-iktar raġin. Imma childcare toffri s-servizz li issaħħan l-ikel li tista' tibgħat naħseb li trid bħala ekel. Eżatt. Aħna childcare tagħna ħanajdu hekk tat-tim tickles ġifieri kollha kemm huma għandna il-food handling. Ġifieri kull educator hija trained kif għandha tiħhandilja l-ikel. Il-ġenituri jistgħu jibgħatu li jridu l-aqwa li ma jkollhom xejn li huwa nuts jew li mhumiex healthy. Ovvjament aħna nimplementaw ħafna l-healthy eating, eżempju ngħidulhom ibagħtilhom xi frott, affarijiet li dawn huma healthy. Ekku, importanti at the end of the day. Eżatt, imma eżempju bħal ħelu u eżempju crisps ma naċċettawx. Xortu huma affarijiet li l-iskola ma stax toħodhom anyway, ġifieri tfal jridu jidraw. Eżatt, għal preschool dejjem nippruvaw ngħidu lill-ġenituri eżempju għaliex darba f'ġimgħa ma tibatlux eżempju l-ħobs. Ħalli dan jibda jidra għax ovvjament l-iskejjel mhux ħajoffru dawn is-servizzi tal-microwave jew bottle warmers jew dawn l-affarijiet eżempju aħna għandna bottle warmers ukoll ħalli jekk il-ġenituri ikunu qegħdin jagħmlu l-breastfeeding nistgħu insaħħnulhom il-ħalib kif suppost. Żgur jew anke forsi tfal li jkunu qalbu fuq il-ħalib tal-gvern, tibgħatulhom ġol bottle iżommuh fil-friġġ u mbagħad issaħħnuh. Hemm min anke jibgħatilna kartuna bl-isem tat-tifla jew it-tifla tiegħu u eżempju jgħidilna mbagħad jekk ikun ħajiskadi eżempju ġurnata qabel jew tnejn ġest kemm tgħidli ħalli nġibilkom il-ġdid. Tajjeb, u mbagħad jissaħħan ġol bottle warm l-istran. Il-fatt li għandna fridge, microwave, fran. Isek isom qegħdin id-dar fil-verità. Eżatt, anke inti bħala ġenitur, eżempju forsi ma kellekx ċans tagħmel il-lunch filgħodu, tajt fadalli naf xi ħaġa tal-ikel forsi għamilt xi brodu il-ġurnata ta' qabel u tittibatulu bħala lunch. Aħna magħna tista' għax hemm dik il-faċilità li għandna fejn insaħħnu l-ikel. Żgur, ġifieri m'hemmx għalfejn toqgħod tibgħat ġo termos. Jiena pereżempju suppa bġieli nħobb nibgħathomlhom ġo termos ħabba li it can be a bit messy. Ħalli nevita li jkun hemm spillages u x'naf jiena, imma it's good to know ukoll li jekk forsi ma laħħaqx xorta ħajjissaħħanu. Interessanti. Dejjem covered. U toġobna ħafna, speċjalment ta' Team Tickles, li għandkom l-spoons, il-platti, kollox hemm ma tixtieq taħseb għal platt u mbagħad għax intilfet il-kuċċarina u għax Lek, aħna kull grupp għandu, ġifieri jekk aħna preschool hemm 12 tifel u tifla, ġifieri żewġ gruppi. Hemm biżejjed spoons, friket, anke skieken ta' tfal stess li hemm biżejjed għal kull tifel u tifla. Dawn jiġu cleaned kif suppost, ġifieri nħasslu bil-misħun, dawn mhux il-cutlery biss, il-platti wkoll, imma anke it-toys. It-toys bħalma taf inti idaħluhom ħafna fħalqhom. U mela, speċjalment ikunu teething. Eżatt, allura aħna nindisinfettawhom kif inhu suppost u dejjem nippruvaw mill-aħjar li nistgħu li dejjem għandna ambjent nadif ukoll. Ġifieri inti taf li x'ħin it-tifel jew it-tifla tiegħek ġi fiċ-childcare
qiegħed jiekol minn affarijiet notfa, qiegħed jilgħab b'affarijiet notfa, qiegħed ġo environment nadif, ħatkun iktar relaxed. Eżgur, tkun moħħok mistrieħu wkoll. Għax min jaf, ġifieri x'kedda biex natfu t-tojs kuljum. Imma hemm bżonn. Ekku, għax. Hija bżonn juża. Dawn mhux qegħdin id-dar tagħhom, eżempju, qegħdin żewġ taħwa biss. Ekku. Qegħdin esposti għal iktar tfal, forsi jinnafem, forsi xi tfal ikunu carriers, u ma jkunux ma jifilħux. Mbagħad imur t-tifel tiegħek idaħħalhom ġo ħalqu wkoll. Mbagħad, eżatt. Allura innatfuhom kuljum, niżbarazzaw kuljum, innatfu kif suppost kuljum, kemm l-art, kemm il-cupboards, kemm il-friket, is-skieken, il-ġnien ta' barra, kollox jiġi imnaddaf u disinfettat kif suppost. Semmejt il-careers, ħana bes fuq xi ħaġa żgħira. Jiena li notajt meta mit-child care ukoll li it-tfal m'għadhomx jimirdu daqshekk matul il-kinder, qabel kienu meta jiġu esposti fil-kinder kważi iktar ma jmorrux milli jmorru. Issa din saret tiġri at an earlier stage fit-child care ġifieri jkunu esposti għal ħanejdu hekk ċertu viruses meta jkunu waqt iċ-child care u mbagħad meta jibdew l-iskola jisu jkun diġà għandhom dik l-immunità jidħlu l-iskola b'immunità aktar b'saħħitha. Eżatt. Ovvjament bħal matlek ikun hemm eżempju xi tifel jew tifla li carrier. Mhux hekk dawn. U t-tifel tiegħek jew it-tifla tiegħek huwa li jieħu kollox. Ekku. Imma at the end of the day xi niġi għall-iskola ħajkun immjun għal kważi kollox jekk mhux għal kollox. U ħafna viruses li jowna, is-sintomi ma jħorġux mill-ewwel, ikollok 1 to 2 days li l-virus jgħat fuqek, ġifieri il-ġenitur ma jkunx jaf li t-tifel għandu l-virus, ħajibatu child care, ovvjament il-virus ħajispredja, it's a normal process, u mbagħad once joħorġu sintomi hija normali li jkun diġà taħel ħadd ieħor, ovvjament, u m'hemmx way kif tista' tevita dik. Ma tistax. Jiġifieri jekk mhux ħadd tiġri child care u forsi mhux ħadd ibagħtu għalhekk, din il-problema ħadd tiġri fil-kinder għax forsi ikun hawn min jinkwieta li imma x'mod fejn meta tibagħthom iċ-child care ma jifqux jimirdu tfal. It's part of the normal process. Tal-bidu anka inti. Eżempju jekk ma kontx esposta għal dawn it-tfal kollha u dawn huma mikrobi li jgħixu fuq ġisimna. Ekku. Bħala inti adulta ukoll tista' timrat. Mela. Eżempju jiena nitkellem mill-esperjenza personali tiegħi meta bdejt naħdem fiċ-child care kont nimrat iktar. Alla volja kont esposta għal tfal għax aħna familja kbira, imma peress li hemm dik il-kwantità ta' tfal u min iġorrek, kont l-immune system tiegħi kienet ta' dawik. Ġifieri mhux tfal biss, anka kbar, anka educators stess jistgħu jimordu jkunu għadhom fil-bidu. Le din semmejt għax ġieli nisma' ħafna gergir li mit-child care jimirdu ħafna. Ma vera xtaqt nieħu punt, eżatt, mhux għax ma jkunux notfa jew għax ikun hemm ġenitur li bagħat it-tfal ma jifilħux apparti li ġieli nimmaġina tiġri kemm il-darba tfal iqumu sew u mal-ħin għax dan mhux dejjem fil-ħodu preċiż ħajqumu ma jifilħux ġieli id-deni jitla wara nofsinhar. Imma xtaqt insemmiha din biex in-nies ukoll ikunu jafu li ċertu viruses ikunu hemm qabel u l-carers ma jistgħu jevitawhom u lanqas il-ġenituri. Ġifieri għax it's part of the normal life process, dan jaf ma jkunux marru child care ma jkunu marru parti u ġara hekk. Eżatt. Ġifieri aħna naw ninkoraġġu wkoll lill-parents jekk huma din jaħsbu li aħna mhux innatfu jiġu jaraw iċ-ċentru għandna supply tal-cleaning resources endless ġifieri bħal disinfectants u kollox għandna wkoll magna li nixeluha at the end of the day biex tiddisinfetta l-kumplament tal-kamra x'aħna l-ħitan u mbagħad mhux ħanoqdu nimsħuh. Mhux hekk. Imma għandna din il-magna apposta li nixeluha u tiddisinfetta l-kumplament tal-post. U taġobna ħafna no-show policy. Eżatt. Iżraben iġorru ħafna mikrobi. Inti immaġina xi toħroġ anka sa barra quddiem il-bib min jaf x'ġara u x'ma ġarax quddiem il-bib tiegħek. Mhux hekk, eżatt, ġifieri dik xi ħaġa sabiħa ħafna. U toġobni wkoll illi il-bitħa partikolari ma nafx tal-oħrajn fejn qiegħda, ma taħsebux qiegħda fuq wara mhux mat-triq. Anke tagħna tal-qawra mhux qiegħda fit-triq. U dik toġobni immens. Ta' kull child care tagħna tal-erba' centers li huma
kollha mhux qegħdin. Dik toġobna ħafna, għax hemm iktar privacy u ifhem l-arja kullimkien dan, imma ħanejtek iktar ma ħatkun matri, iktar ħatkun esposta għal pollution, ġifieri dik toġobni immens. Ara aħna iċ-ċentri tagħna kollha il-btieħi tagħhom huma qegħdin fuq wara, ġifieri pollution ovvjament hemm fl-arja, imma it's inevitable. Differenti meta jkollok eżempju il-bitħa eżatt mat-triq. Qed tifhem anke eżempju x'in aħna ħslu għandna biċċa bil-madun fuq barra u għandna t-terf. Fiex ħin inti tibda taħsel tinduna li m'hemmx dak it-tip ta' pollution u mbagħad x'in tiġi biex taħsel quddiem il-bib ta' barra minn fejn jidħlu l-ġenituri tibda tgħid ara differenza mhux l-istess madun, imma tibda tara differenza. Vera. Kif naraw aħna mill-parapet pereżempju għall-bitħa ta' wara. Eżatt. Leona, grazzi ħafna telli kont miegħi llum u grazzi ħafna tal-informazzjoni utli li għaddejtinna. Nittama li ħajkun hawn ġenituri li jsibu din informazzjoni utli u kif ukoll tgħinhom ukoll biex inaqsu forsi ftit dik l-ansjetà li ikollhom meta ħajjiġu biex jieħdu deċiżjoni li jħallu tfal f'childcare flok ovvjament ħanejdu hekk nannijiet u hekk li jiena għalija fl-opinjoni tiegħi kienet naħseb l-iktar deċiżjoni li kienet ftit diffiċli sa ma għażilta ma li I don't regret. Grazzi ħafna, ngħid grazzi lill-ġenituri kollha, jiġifieri li jafdawna bil-ħajja ta' wliedhom li jafdaw ix-xogħol tagħna u dak kollu li tallimna u ovvjament nirringrazzjaw lil kulħadd li jiġi u jibqa' jfaħħarna l qudiem. Alla ħares ma tkunux intom, jiena pereżempju għandi għajnuna bħala nanniet imma they're not available the whole day. Allura hija ta' serħan il-moħ li tkont naf li tfal qegħdin x'imkien fejn qegħdin jieħdu pjaċir, qegħdin jitalmu, qegħdin jagħmluha ma' tfal oħrajn, it-teachers iħobbuhom, it-tfal iħobbu lit-teachers għax kif qedlek it-tifel għadu jsemmi il-Miss Mary sal-lum, darba morna l-bandli ra lill-oħta mhux hi kienet oħta. Mandunax li miexi, baqa jgħid Miss Mary u bikja biex ġimja jiddarax li timur ma' Miss Mary, ġifiri daqshekk ikun il-bond sabiħ bejn il-kerers u tfal. Nirringrazzjaw lilkom bħala ġenituri ovvjament tal-fiduċja li ttuna hija inkredibbli u nirringrazzjaw koll l-educators kollha li hemm li jaħdmu f'dan is-settur il għaliex da xogħol mhuwiex faċli imma jagħtik sodisfazzjon kbir. Li tarom daħlu babies u ħarġu lesti għall-iskola. Ara li aħna ħafna minna meta jkunu għadin jigradwaw il-grupp tal-preschool kollha ninfaqgħu nibqgħu. Mhux ovvja. Jiġifieri. Ikunu saru parti minnkom u hija xi ħaġa. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna. At Tim Tickle Centers, we ensure a holistic education. We offer flexibility, quality care, easy transitions, social values, and sense of community. Free childcare scheme as well as private funding packages are available. We follow an emergent curriculum and focus on everyday practical skills to encourage independence. Our dedicated team goes an extra mile to ensure that parents can put their mind at ease.